Madwar 3,000 anzjani jistenna Malta b'lista twila ta' stennija ta' persuni biex jitlu fid-djar tal-anzjani, lista li qed tkompli tiżdied. Dan ħareġ mill-Gazzetta llum li rappurtat kif għalkemm il-Gvern anki xtara xi sodod fid-djar privati u tal-Knisja, il-problema xorta baqgħet tippersisti. L-istħarriġ juru wkoll il-lista ta' stennija għal dawk l-anzjani li għandhom dipendenza għolja u anzjani oħra f'każijiet simili li huma meqjusa urġenti hija ta' madwar 250 persuna. Il-Gazzetta kompliet li l-lista kibret minkejja l-iskemi li jgħinu l-anzjani jibqgħu jgħixu b'dinjità fil-komunità u minkejja li saru anke xi arranġamenti ma' 17 il-dar residenzjali tal-privati jew tal-Knisja. Il-lista qed tiżdied u mhux tonqos. Mill-informazzjoni mogħtija fil-Parlament irriżulta li sal-2015 kien hemm 1405 anzjan u anzjana jistennew biex jitlu f'dar tal-anzjani. Iżda issa dan in-numru kważi irdoppja. Sorsi saħqu li hemm djar oħra privati li għandhom sodod vojta. Iżda jidher li l-Ministeru għall-Finanzi qiegħed iżomm xi ftit irriedni biex ma jinxtrawx aktar sodod minkejja li din il-problema qed tippersisti. Dwar dan id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva qal li mhux obbligat jixtri kull sodda disponibbli fil-privat bl-ebda indikazzjoni għat-triq il-qudiem biex din il-problema tirriżolva ruħha f'qasir żmien.